Inselmilkom u nilqakom għal programmi ieħor Witch in Witch fejn kull ġimgħa jiena niltaqa' ma' awturi u nitkellem magħhom dwar ix-xogħlijiet tagħhom. Illum imiss li niltaqa' ma' Alfred Palma. Iżda qabel ma nitkellem miegħu se naqra ftit mill-aforizmi tiegħu, aforizmi ġabra ta' aforizmi assjomi skartaturi u lob bil-kliem. Ħanaqralkom ftit. Eżempju wieħed ta' ipokrita. Wieħed li biex jaħbi l-omosessualità tiegħu jiżżewweġ mara jew ixett suttana. Raġel kiesaħ jemmen li jista' jsaħħan kemm il-mara. Fil-ħajja mill-punt reliġjuż dejjem taqlaħħa. Jekk tinżar wien tiġi akkużat b'żina. Jekk tilbes tiġi akkużat b'żina. Min iħambaq li għandu l-ħila jfejja l-omosessualità jagħmel tajjeb jekk jara psikjatra. Qabel iż-żwieġ mara titfa' kemm il-bewsa lil maħbub tagħha. Wara żwieġ tibda titfalu kull ma jiġi għal idea. Fid-dram mara taħdem il-parti tagħha. Waqt striptease tikxifa. Mara li tiġri mal-irġiel hija aħba. Raġel li jiġri man-nisa huwa avventurus. Aħjar tikol biċċa ħobs fil-kwiet milli pranzu sħiħ fl-inkwiet. Żwieġ jibda jitkisser meta l-mara u r-raġel jintebħu li kienu twikkew b'xulxin. Meta mara tibda żjel b'żewġa, jew tkun trid xi ħaġa, inkella tkun ġa kisbita. Il-ħajja hija serje ta' riskji li meta sa fl-aħħar niddeċidu li naħduhom ikun tard wisq. Raġel li jirrispetta lilu nnifsu ma jorbotx il-fardal ta' martu madwar qaddu qabel ma jkun it-tanta jorbot il-qfieli monqa. Jekk xi ħadd ikollu moħħu fik, inti kollok żewġ timħuh. Kull banku lest li jiselfek il-flus, meta ma jkollokx bżonnhom. Il-mansweti qatt jirtu d-dinja, dak li jkun baqa' minna. Bigamija, għal mara 2. Monogamija, l-istess. Iż-żwieġ mhux kelma iżda sentenza. Iblaħu flusu, igawdu l-ħajja. Jekk ma tkunx taf fejn sejjer, kull triq twaslek x'imkien. Jgħidu li l-imħabba hija aktar importanti mill-flus. Iżda prova ħallas xi kont b'tannieqa. Mara tiżżewweġ bit-tama li r-raġel jinbidel. Raġel jiżżewweġ bit-tama li l-mara tinbidel. Bekk it-tnejn joħorġu diżappuntati. Aħjar tibqa' sieket u jaħsbuk iblaħ milli titkellem u jintebħu li int. Wara kull raġel li jagħmel suċċess ikun hemm mara. Wara r-rovina tiegħu ġeneralment ikun hemm mara oħra. Jekk iżżomm saqajk it-tnejn mal-art, ikun diffiċli għalik li xett il-qalsiet. Wara li tagħti idek lil xi ħadd imbroljun, qott subajk. Meta l-qalsiet tal-missier jiġi lit-tifel, il-missier jispiċċa bil-qalsiet ta' taħt jew mingħajru. Eżempju ta' teatralità umana. Meta xi ħadd jissieħeb fin-niket ta' xi ħadd ieħor bla ma jkun qed iħoss xejn. Alla ma jħallas bin-nar ta' sibt, iżda jwaħħallek il-bolla. Motto ta' żwieġ ta' dari. Katru u multiplikaw. Motto ta' żwieġ tal-lum. Tlewmu u separaw. Waħda mill-kriżijiet kbar tal-Knisja da żmien huwa l-fatt li ma tantx għad baqa' fidili. Kelb jigdmek biss bis-snienu. Bniedem jinfdek bil-sienu. U dawk kienu ftit minn dawn l-aforizmi assjomi skartaturi u lob bil-kliem ta' Alfred Palma. Li issa nistiedlu biex jiġi hawn u jingħad miegħi. Kif inti Alfred? Grazzi tal-qajt l-istedina tagħna. Mela, Oscar Wilde u Bernard Shaw huma żewġ kittieba magħrufa sew għall-aforizmi tagħhom. Għalkemm dawn qatt ma ppubblikaw ġabra tal-aforizmi tagħhom, nistgħu nassumu li kienu l-ispirazzjoni tiegħek għal din il-ġabra. Huwa fil-fatt Antonella meta bdejt niktibhom daw jiena fil-1989 ippubblikajt l-ewwel ġabra tagħhom, ma kont ġaj li konxju tagħhom ta' daw iż-żewġ awturi kbar. U fil-fatt tajba qiegħda illi daw kienu rivali ta' xulxin. Allura dawn l-aforizmi tagħhom kienu jużawhom biex jitzikaw il-xulxin u fil-fatt spiċċaw
għax meta tant kienu nikunu niggiża illi kienu jaħdu għal xulxin finalment, tifhem, allura dawn l-aforizmi servewhom biex firduhom daw iż-żewġ isimha, fil-każ kienu jikkritikaw il-xulxin. Allura dak meta bdejt nidħol iktar fil-fond f'daħħom daw ġifieri daw l-aforizmi huma speċi ta' qwil, qed tifhem. Huma fehmiet illi wieħed jużhom biex pjuttost biex jgħallem milli biex jikkritika, jew it-tnejn insomma, qed tifhem. Allura daw iż-żewġ ġganti kif qed issemmi inti show wild, qed tifhem, għalija kienu ispirazzjoni, qed tifhem. Ġifieri kien l-influenza tagħhom hija mhux fuqhom biss, imma huma kienu iktar l-influenzawni. U l-oriġini tagħhom dawn, x'kienet eżattament? Le, l-oriġini kienet ifhimni xi ħaġa tal-mument tiġik f'moħħok bħalma jiġri lili wkoll u tgħid mela ħanitfa' skartatura, ħanitfa' botta, hija botta, aħna ngħiduha botta bil-Malti. Allura skont iċ-ċirkostanza titfa' l-botta, tifhem, jiġifieri mbagħad jidħol fihom dak l-element ta' umorizmu kif wieħed jista' jara min jaqra l-ktieb, tifhem. Allura tista' tinqedem bl-umorizmu inti biex tagħti lezzjoni, tifhem, imma timbet minn ċirkostanza, jiġifieri jekk inti qiegħed pereżempju fit-triq u qed tara xi ħaġa, allura tispira ruħek. U hekk kien tkun komika mod, hekk ma tkunx komika tista' tagħmilha titfala ċerta serjetà u bil-maqlub, tifhem, u toħroġ l-aforizma jew l-assjoma kif inhi. Min għandu l-sinu ħażin ma jaqbillux li kultant jikdmu għax jaf jivvelena ruħu, jgħid wieħed mill-aforizmi tiegħek. Li tikdem il-sinek bil-Malti tfisser li trażżan kliemek u xekk. X'inhu s-sens ta' dan l-aforizmu mela li jekk għandek il-sin ħażin? Jaqbilek tużaħ? Le, dik il-xisima qiegħda, aħna ngħidu kemm għandu l-sinu ħażin da, kemm għandha l-sinu ħażin. Issa, meta mmorru fil-fond tagħha di tifsira, qed naraw illi min għandu l-sinu ħażin, allura qed jippruva jużah biex iweġġa ġeneralment jew biex jagħmel ħsara bih, qed tifhem. Allura hemm dik il-metafora, dik il-xismu fl-ilsin, li jekk l-ilsin ikun ħażin ikun velenus. Għax kif nafu hekk inti sa tgħid kelma dak li jkun tweġġew, issa qtiltu dak li jkun, qed tifhem. Allura assoċjajt il-velenu mal-ilsin, allura u toħroġ fl-istess ħin l-aforizma. Jekk inti gdimt il-sinek għax ikun avvelenat, insa tavvelena ruħek, qed tifhem, ġifri f'dak is-sens. Ġifri l-ilsin ħażin qatt ma jaqbillek tużah. Min qari ta' xi wħud mill-aforizmi ma jidhirx li għandek wisq ħin għal dak li bl-Ingliż nsejħulu politically correct. Eżempju ċar, mara li tixħet għajnejha fuq raġel ieħor tissogra li żewġa jiblakka ħomla. Int tħossok konxju minn din id-devjazzjoni minn political correctness jew hija sempliċement ħaġa li tinjora? Kif qed ngħidlek Antonja, li jiena l-affarijiet li nara apparti dal qed tgħid inti, l-affarijiet li nara li jdejquni li nħoss li hemm xi ħaġa tista' tirranġa fihom jew hemm sitwazzjoni li naf li hija dak li jkun mhux qed jagħti nipprova nitfa' l-limelight fuqha biex dak li jkun hekk kien hija qed tolqtu direttament mod, indirettament mod ieħor, negattiv mod, pożittiv ieħor, jiġifieri biex nuri li jekk hemm xi ħaġa li mhix qiegħda sejra tajjeb, jiġifieri niġbed l-attenzjoni għaliha biex dak li jkun jista' jirranġa minn dak li jkun qed jisma' minn għandi, mhux veru. Alfred, hawnhekk hawn tliet kotba minn tiegħek tgħidilna xi ħaġa dwarhom? Mela, hawnhekk għandna mill-kexxun t'isfel, Antonella, dan huwa ktieb ħriġtu xi 3 snin ilu u l-istess, dan jiena nħobb inkun daqsxejn iggiżi, però l-istess ħaġa. Dawn huma ġabra ta' novelli, ħafna minnhom huwa vera umoristiċi u oħrajn inislu lek dema għaliex il-ħajja hija żewġ maskri, fil-fatt għandek il-maskri hawnhekk. Għandek il-maskra li titħaq u l-maskra li tibki. Imma fl-istess ħin daw iż-żewġ maskri jiffurmaw l-umanità. Għax aħna għandna il-momenti tagħna, momenti ta' dwejja u momenti ta' ferħ. Issa kull darba li nkunu ferħanin jew mdejqin aħna nibsu maskra tajjeb. Allura hawnhekk daw in-novelli huma kif jidhru kif għamilt fil-aforizmi huma intenzjonati biex jgħalmu. Biex, per eżempju, hemm sezzjoni fuq l-ipokresija li ma nassax għaliha jiena, semmejta tema kon varjazzjoni u t-tema hija l-ipokresija. Ġifieri dawn huma ġabra ta' novelli tajjeb. U mbagħad għandek tqanqil dak l-ewwel edizzjoni kienet dik ta' dak ir-romanz notorju illi għamel ħafna ħossux. Għax jiena kif jafni kulħadd jiena nikteb dak li nħoss u llum nista' nikteb dak li nħoss, qed tifhem għaliex
jiena nemmen li persuna adulta tista' taqra li trid, tajjeb. U huwa romanz ġrajja ta' mħabba li s-seħ sqaq u fi żminijiet tal-ħamsinijat, jiġifieri, u bil-konflitti kollha li jkun hemm bl-ipokresiji, nerġa' nsemmiha, ta' daw is-sitt familji li qoġġu ġol isqaq. Bil-konsegwenzi kollha tagħhom dik tmur ma' dak, l-oħra jħossaq ir-raġel tal-oħra, il-ħajja kif kienet u kif niftakarha jiena fil-ħamsinijat, tifhem. U l-istess hija xi ħaġa off the cuff li għandi ngħidu ġifieri, naturalment kollox bil-personaġġi kollha moħbijin, però l-bon intenditor poche parole jgħid Italjan, tifhem. U hemmhekk għandi il-romanzi ieħor notorju traduzzjoni d-darba, il-famuż il-maħbub ta' Lady Chatterley, Lady Chatterley's Lover. Kif qed tara huwa ktieb voluminus ħafna, qed tifhem, u traduċejtu fuq l-oriġi wieħed mill-Penguin Books, għax daka kien għandu storja twila warah. Daka D.H. Lawrence kitbu għal żewġ raġunijiet. Waħda biex jattakka liċ-ċensuri, għax dak iż-żmien iċ-ċensura kienet xi ħaġa riġidissima. U allura daħħal is-sess, ħafna sess fih u pornografija ġifieri biex jixxokkja. U fil-fatt kif indunaw x'kien fih, qabżu fuq u żammew insomma u bdiet il-ġlieda, kienet ilha sejra 25 sena. Għaxa fil-1917 kitbu. U mbagħad insomma bdew isiru xi editions privati tiegħu, fosthom waħda l-Italja. U fl-aħħar insomma ndaħlu l-Penguin. Il-Penguin indaħlu biex jagħmluh u biex jisfidaw liċ-ċensuri. U għall-ewwel riedu jagħmluha ċensurata, ġifieri ċensurat passaġġi ċensurati. Imma fl-aħħar iddeċidew li jagħmluh kif inhu oriġinali. U daħluhom il-qorti u bdew sensiela ta' kawżi. Insomma, ċensuri mod u l-Penguin mod ieħor. U rebħu għall-Penguin fin-1960. U kif rebħuha insomma, ma ġakalhom il-kodba imprint, u ħareġ u f'ġurnata waħda bih over 500,000 f'ġurnata waħda. Qed tifhem. U mbagħad kulħadd ixxokkjat, naturalment il-Puritani u kulħadd x'ġara u ma ġarax. U sadattant l-ipokresija nerġgħu ndaħluha beda jinbih minn taħt, ġifieri bħal meta ngħidu iktar ma bda d-żmien mbagħad u ċ-ċensura kif nafu l-laxkat, iktar beda jistampaw ġifieri. U Malta dam ħafna ma daħal ġifieri, u fil-fatt jiena kien ġabu li wieħed ħabib tiegħi mill-Ingilterra u moħħbi isu qed iddaħħal xi ħaġa speċjali. U ħadimt fuqu dar, fuq ħadimt ġifieri. U peress li issa dal-aħħar kien hemm fil-fatt kien ili, kont ili biex nagħmlu dan, imma peress li issa dal-aħħar tneħħejt fil-ċensura fuq l-affarijiet artistiċi, ħassejtni liberu nista' nagħmlu. U fil-fatt kien nota ħareġ għamlu biċċa xogħol tajba ħafna l-printers, il-publishers, u ovvjament nirrikmanda għall-adulti, għax kulħadd jaf li minn qraħ bl-Ingliż, għax jiena nifhem bosta qraħ bl-Ingliż, qed tifhem, jafu x'fih, qed tifhem. Però bil-Malti aħna għandna ħaġa, bil-Malti mbagħad kelma bl-Ingliż tgħaddi isa lixxa. U bil-Malti taqgħad-dinja ġara xi ħaġa ħażina, allura nafża li minn se jaqrah dak jistenna xi ħaġa li forsi hekk iħossu office ma jaqraħx. U tgħidna xogħol dwar il-proċess ta' traduzzjoni ġifieri kienet diffiċli biex issibhom daw il-kliem bil-Malti, il-lingwaġġ tal-Malti. Ħa ngħidlek il-biċċa xogħol li sib diffiċilissima fih, dan in poche parole, dan tkun Lady Chatterley tkun iż-żewġet wieħed Lord ovvjament. Ħaġa oħra rid ngħidlek hija li rid jattakka is-sistema tax-xogħol fl-Ingilterra ta' dak iż-żmien, pereżempju il-ħaddiema tal-minjieri illi kienu qshom irsiera. Id-distakk li kien hemm bejn il-nobli u bejn il-working class li kienu jittrattawhom fil-fatt anka dana u r-raġel ta' Lord Chatterley l-ħaddiema kien ħares lejhom ishom xi ħaġa bla kont, bla siwi.
Ġifieri dak barra s-sess kellu rrit jattakka l-awtoritajiet D.H. Lawrence. Mela qed ngħidlek dina tiżewweġ wieħed nobbli, Lord Chatterley, u dan imur għal-gwerra, l-ewwel gwerra kbira. U jiġi lura paralizzat minn zaqqu l-isfer ikun paralizzat u jispiċċa f'wheelchair. U dak kien joqgħod insomma f'kastell sabiħ, ġifieri, f'manor. U tkun għadha żgħira, tkun għadha xi 22 xi ħaġa hekk, ġifieri Lady Chatterley, in her 20s. U naturalment il-sessualità tagħha titlob release, u x'veru, qed nitkellmu x'ħaġa naturali. U eventwalment issir tħobb il-ġardinar ta' żewġa stess, Oliver ikun jismu, li jkun biżżewweġ u separat. U bejniethom tibda dik ir-relazzjoni, hawnhekk is-sabiħ tar-romanz, tibda dik ir-relazzjoni ta' bejn mara nobbli u working class man. Imma fejn tidħol l-imħabba u s-sess, hemm qiegħed il-pern tal-ktieb, m'hemmx frontieri, ġifieri hi għad l-imbagħad għall-ewwel tibda tirreżisti għax tkun għadha maħkuma mis-sens ta' nobiltà. Imma mbagħad meta taħkimha l-kilba sesswali tinsa kollox, ġifieri, u tinsa n-nobiltà u tinżel fil-livell tiegħu. Issa hu ma jkunx mill-ignoranti, jkun ta' skola wkoll l-ġardinar, qed tifhem. Però ikollu graġġ kontra s-soċjetà, fis-sens illi s-soċjetà tkun qed tħares lejn il-working class bħala xi ħaġa bla siwi. Allura hu jħossu parti minn din il-working class. Allura hu fl-istess ħin waqt li qed jieħu pjaċir li lilha ġibida leħ, qed jieħu pjaċir ukoll li rebaħa leħ għaliex il-nobiltà, il-working class rebħet fuq il-nobiltà, tifhem? Ġifieri dak huwa waħed mill-perni tal-ktieb, ġifieri li għamlu li huwa ktieb imprezzabbli, ġifieri apparti li fih huwa ktieb imprezzabbli ħafna. Grazzi ħafna Alfred anki ta' din il-konversazzjoni dwar il-maħbub ta' Lady Chatterley u ta' ħsibiet li żamt magħna. Nirringrazzjaw likom tal-segwejtuna fuq Wiċċ u narawkom il-ġimgħa d-dieħla għal episodju ieħor u awtur ieħor.